Flejliet il-miliet hija tradizzjoni li l-familji jinġabru fil-knejjes sabiex jesperjenzaw il-velja tal-miliet, segwita mill-priedka tal-miliet u l-quddisa solenni ta' nofs il-lejl. Net News żar il-Knisja ta' San Giuseppe Ħaddiem f'Birkirkara u tkellem ma' Father Charlo Muscat fejn spjegalna li din is-sena il-velja tal-miliet blisem maxtura vojta se tibda l-ħabta tal-11 ta' filgħaxija fejn grupp ta' żgħażagħ se jirriflettu fuq it-tema li maxtura ma jħallwix vojta iżda jimlewa bl-imħabba ta' Ġesu. Din is-sena għandna tema il-maxtura vojta, jekk anke hemm element ukoll ta' grupp ta' żgħażagħ li qegħdin jaħsbu jippreparaw għal dil-velja tal-miliet li tibda s-siflaxija l-ħabta tal-11 bil-lejl fejn aħna nistiednu l-komunità sħiħa, hekk fija hemm ukoll integrazzjoni bejn ġenerazzjonijiet żagħżugħa u anke anzjana hekk li hawn hawnhekk. Issa ħanġeddu l-memorji tal-miliet tradizzjonali, imma fl-istess ħin iż-żgħażagħ u anke flimkien ma' tfal għażilna li nirriflettu daqsxejn fuq it-tema li fil-ħajja tagħna l-maxtura ma nħallux vojta ma nimlewa bil-Mulej Ġesu, għalhekk għażilna li nifukaw fuq żgħażagħ qaddisin jew se jsiru qaddisin li għażlu lil Mulej Ġesu fil-ħajja tagħhom u allura taw kuluri differenti f'ħajjithom u anke għalina f'dan il-miliet. Net News tkellem ukoll ma' Maurizio Gawci, volontier li jgħin biħġaru lil din il-parroċċa fejn spjega fid-dettall it-tema li se titratta l-priedka tal-miliet ta' din is-sena u semma wkoll użanza ħelwa li ssir f'din il-parroċċa biss. Hawnhekk hawn tradizzjoni, barra tradizzjoni tal-priedka tal-miliet li min ħajamel il-priedka ikun abbati li jkun għala 9 snin. Kien daħħal ilna di tradizzjoni Fader Michael, komplija Fader Josef u l-lum komplija l-Kappillan Fader Xalma. L-istorja l-lum edha bbażata tajjeb fuq il-modernizmu tal-lum tajjeb mal-passat, ma' żmien il-dala. U hija wkoll tajjeb ħatwassal messaġġ biex ngħinu l-ħadd ieħor. F'kummenti lil dan l-istazzjon Anthony u Marion Cardona, il-kopja li ilhom jieħdu ħsieb din il-priedka tal-miliet tal dawn l-aħħar 10 snin, qasmu magħna t-teknika li jużaw ma' tfal sabiex jalmuhom il-priedka tal-miliet li bħalma jaf kulħadd tkun twila ħafna u mhux faċli li tifel jew tifla ta' 9 snin jiftakara kollha bejn leċitament li jaħkem dak il-ħin u bejn il-folla ta' nies li tkun qed tistenna biħġara il-priedka tal-miliet. Inna dal-aħħar 10 snin dejjem fidejna biex nalmu ilhom u nippruvaw tiltaqa' qabel u allura pereżempju xarej u nofs niltaqgħu naqrawha u niddiskutuha. Darba għandna xarejn. Bdejna qisu f'Ottubru u biżmien kif qalet Marion jibbildjaw iva missa nagħmluhom artisti kbar ta' Hollywood imma tiskanta kemm joħroġ il-karattru b'daw ix-xarej. Ma setax jonqos li nitkellmu wkoll mal-abbatini li se jagħmlu l-priedka tal-miliet għall-ewwel darba din is-sena fejn b'kollox ser ikunu 6: Francesco Leonardi Bonet, Nathan Sammut, Pearl Bezzina Fjot, Gigi Baldacchino, Julian Xkembri u Alicia Farrugia. Kemm ilkom tippreparaw għall-priedka? 2 months. Li l-aktar parti tal-priedka li toġobkom? Jiena l-aktar parti tal-priedka toġobni meta Marija għallit li l-flus mhux kollox. U inti li l-aktar parti tal-priedka li toġbok? Jiena l-iktar oġbitni meta inti Marija Giuseppe jisibu kamra biex jieħdu il-Ġesu. Jien l-aktar parti li oġbitni l-aħħar waħda għax George fem kollox. Meta kelli Ġesu. Meta Abigail nitna biex nsibu kamra. U jekk tidu taqtaw il-kurzita ejjew hawnhekk fil-Knisja ta' San Giuseppe Ħaddiem ta' Birkirkara għal qudies ta' nofs il-lejl. Desiree Grek għal Net News. Viva Ġesu!